Il-ħamis tħabbret il-Politika Nazzjonali taż-Żgħażagħ lejn is-sena 2030 b'numru ta' temi li jinsabu fid-dokument ikunu spjegati tul konferenza tal-aħbarijiet imtella fost l-oħrajn mill-Aġenzija Żgħażagħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma qalet li qed tinbena politika li għandha tirrispetta tifhem u tagħti fiduċja liż-żgħażagħ biex wara kollox meta noħorġu mill-pandemija tal-COVID-19 ikunu iż-żgħażagħ li jimmotivaw il-poplu Malti Wawċi u li jagħtu nifs-ġdid fil-mod kif issir il-politika. Hija spjegat l-għanijiet prinċipali biex iż-żgħażagħ jħorġu l-potenzjal tagħhom u jsiru aktar ċittadini attivi fejn fost l-oħrajn għamlet referenza għal 8 għanijiet strateġiċi: ir-riċerka, is-smigħ, tranzizzjoni bejn iż-żożija u l-ħajja adulta, edukazzjoni mhux formali, sapport il-proġetti kreattivi u innovattivi, sapport l-inizjattivi li se joħorġu mis-soċjetà ċivili u titjib prattiku għal ħidma effiċjenti u koordinazzjoni. Ġeluka Vella mill-KNZ għalli bħalissa huma ħafna żgħażagħ li tilfu il-fiduċja fl-attiviżmu politiku u għalhekk jittama li dan id-dokument jaħdem biex din il-fiduċja tinkiseb mill-ġdid u qal li issa hemm il-ħtieġa ta' monitoraġġ biex wara kollox dak li hemm fid-dokument ikun imwettaq. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet intqal li din il-politika taż-żgħażagħ hija indirizzata għal dawk li għandhom bejn 13 u 30 sena u li tingħata attenzjoni lil karattru ta' kull lokalità bi strateġija anke mfassla fuq aspetti reġjonali.